Fis-sfond ta' tnedija tad-dokument ta' konsultazzjoni ta' qabel il-budget għas-sena d-dieħla li tħabbar nhar il-ġimgħa li għadda mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u se jiġi uffiċjalment ippreżentat fis-27 ta' Ottubru li ġej, ġie mbassar li Malta se tkompli timxi l quddiem b'miżuri dejjem favur in-nies. Fit-tnedija, il-Ministru Caruana bassar li pajjiżna se jara rata ta' tkabbir ta' 4% f'termini reali u 7% f'termini nominali. Dan huwa ferm ogħla mill-miri ekonomiċi tal-Viżjoni Malta 2050 li huma ta' 3% u 5% rispettivament. B'riżultat ta' dan id-deficit għal din is-sena mistenni jkun ta' 3.3% u d-dejn nazzjonali se jkun ta' 48%. Dan ifisser titjib sinifikanti mill-miri fiskali għal din is-sena. Sa dan it-tant id-dokument ħares ukoll lejn investimenti oħra fosthom it-tnaqqis fl-income tax u l-ħlas tal-kola li se jgawdu minnhom ma' 3000 familja, kif ukoll investiment fil-qasam edukattiv fejn eluf ta' edukaturi raw titjib fil-pagi ta' iktar minn 95 miljun euro. Dawn l-investimenti f'diversi setturi bħall-ekonomija, edukazzjoni u s-saħħa huwa kontra da dak li qed jiġri barra xtutna. Dan hekk kif ekonomiji f'pajjiżi fl-Unjoni Ewropea qed jiffaċċjaw l-effett tat-tariffi Amerikani. Il-Gvern Ingliż għandu ħofra ta' 50 biljun sterlina, dak Franċiż ta' 40 biljun euro u dak Ġermaniż ta' 30 biljun euro. Dan se jwassal għal żidiet fit-taxxi kif ukoll tnaqqis fil-benefiċċji soċjali.